Mela, is-suġġett qudiemna huwa x'inhu evanġeliku. Jiena ċert il-kol kemm aħna familjari xi ftit jew isfera ma' dan it-terminu ma' din il-label. Għandna knejjes li jisimhom jinkludija Knisja Evanġelika Battista, pereżempju, jew Knisja Evanġelika Trinità. Għandna organizzazzjoni lokali jisimha The Evangelical Alliance of Malta. Għandna librerija, The Malta Evangelical Library. Gruppi fuq Facebook jużaw din il-label, Maltese Evangelical Christians. Unorganizzaw attivitajiet biha, pereżempju, Evangelical Women's Retreat. Anke blog għandna ta' ħuna ġew mizzi jismu Evangeliku. Da biex ma nsemmux kemm il-darba inkunu qed nitkellmu ma' xi ħadd u f'mument minnhom jgħidilna lur intkom m'intkomx kattolċi, le mela x'intom Evangeliċi. Però kif qal tajjeb il-predikatur Spurgeon, ikun biss kliem fl-arja jekk ngħidu aħna Evanġeliċi, il-koll Evanġeliċi u madankollu ma ngħidux xi tfisser tkun Evanġeliku. Però ħalli qabel inwieġbu din-mistoqsija prinċipali x'inhu Evanġeliku, nistaqsu mistoqsija oħra kruċjali. Tajjeb li nużaw tikketta bħal din u nidentifikaw ruħna magħha, nidentifikaw il-Knisja, l-attivitajiet, ma' dan il-label jew le. Wara kollox qed nagħmlu sew li nużawha jew aħjar u marbuha. Assolutament le jgħiduna xi ħud. M'intkomx qed tagħmlu sew. Milux waqt laqa li kont kien hemm persuna u għamel intervent u beda l-intervent tiegħu hekk. Għal jiena la jien Evanġeliku u laqqas jien Kattoliku. Għamel dan l-statement. Jien ma nappartieni għall-ebda kamp jew speċi ta' partit. U mill-istajt nifhem jien għalih dan il-persuna t-tikketti labels ma jiswewx wisq huma nutli. Anzi, mill-istajt nifhem jien il-labels diviżivi iġibu il-firda. Iservu biss biex jifirduna wieħed mill-ieħor. U allura jekk irdu nħobbu l-xulxin, inkunu ta' xi effettiva fid-dinja, eċċetera, jkun aħjar neliminawha kompletament. Però ngħid jien it-tikketti verament ħżiena daqshekk negattivi. Għandu raġun min jgħidna li aħjar nevitawhom ew warbuhom għax li f'konfużjoni firda u nuqqas ta' mħabba ma jġibux. Ma naħsibx. Mikkunsidraw dal-eżempju sempliċi li kieku nippreżentalkom żewġ tiflixken identiċi, fliexken l-istess skuri. U ngħidilkom f'wieħed għandkom l-ilma u fl-ieħor għandkom il-valenu. U ngħidilkom ixorbu l-ilma. Ixorbu minn dak illi fih l-ilma. X'tippreferu li jkollkom tikketta li tidentifika wieħed minn ieħor u tgħidilkom x'fih jew le? Il-label f'posta tajnuna likom jew tfixkil. Aħjar biha jew mingħajrha. U min jewrik l-iktar imħabba? Min ineħħiha l-label jew min ipoġġiha? Mhux ovvja, qed narakom sejrin hekk, mhux ovvja. L-aħwa mela labels mhux fi fliexken biss, huma bżonn jużi, huma utli, anzi huma indispensabbli. Mela nerġgħu lura l-mistoqsija tal-bidu. X'qed nifhmu eżattament kull darba li qed nużaw dan it-terminu Evanġeliku. Għaliex li qed nużawh u tajjeb nagħmlu li nużawh u niddefenduh xi ħaġa bil-fors ifisser, bil-fors li fih jinkludi xi ħaġa, jinkludi xi verità u wkoll li ħalli barra xi ħaġa oħra. Naf li ċertu kliem li nużaw bejnietna u ċertu terminoloġija bħal din tista' tkun vaga u forsi tikkonfondi xi wħud minnha. U għalhekk dak li jkun qisu jgħid aħjar nwarraba ma nużaħħiex għax nitfixkel, ma nafx eżattament xi tfisser. U naf ukoll kemm hu faċli illi nużaw label bħal din mingħajr forsi qasbis nafu eżattament xi tfisser. Nużawha hekk għax drajna nużawha, però maħniex qed nifhmu xi tfisser. U għalhekk dak li beħsibni nagħmel huwa li nagħtikom definizzjoni ta' x'inhu il-Kristjan Evanġeliku.
Għaliex l-Evanġeliku għandu ċertu karatteristiċi partikolari li minnhom jinaraf u anke jiddistingwi ruħu mill-Kristjan in ġenerali. Sintendi rridu noqogħdu attenti u nevitaw żewġ estremi meta niġu biex nagħtu definizzjoni. L-ewwel periklu huwa li tant inkunu riġidi fid-definizzjoni illi mbagħad naslu għal dak li ngħidulu xizma, jiġifieri mbagħad niġu aħna biss iċ-ċirku tagħna biss, allura qed inkunu too much riġidi. Però t-tieni periklu huwa eżattament l-oppost, li tant inkunu wisajn u miftuħin fid-definizzjoni illi kif qal xi ħadd imbagħad kelma li ma tfisser xejn, li tfisser kollox, skużani, ma tfisser xejn. Mhux hekk għax hekk dil-kelma Evanġeliku tanti wiesa li tfisser kważi kollox, fir-realtà tiġi ma tfisser xejn. U dan iwassal ukoll biex inċedu għal dak li ngħidulu l-ispirtu ekumeniku modern. Mela, x'inhu Evanġeliku? Min huma l-Evanġeliċi? Mhux biżżejjed ngħidu bħalma jgħidu ħafna Maltin, Evanġeliku mhux ħadd li mhux Kattoliku. Qatt ma smajtuha? Ma naħsibx. Inkunu sempliċi wis jekk ngħidu hekk. Id-definizzjoni tagħna, u difhmuha tajjeb, trid tkun waħda biblika, trid tkun definizzjoni storika, trid tkun waħda konfessjonali u wkoll waħda prattika. Jiġifieri, it-tikketta evanġelika għandha dawn l-erba' naħat, 4 dimensjonijiet. Li ħanagħmel huwa ħanajt xi ħaġa fuq l-ewwel tlieta. Però mbagħad nikkonċentraw f'aktar dettall fl-aħħar waħda, għax ovvjament il-ħin limitat. Mela l-ewwel nett, l-eru bibliċi. Il-kelma Evanġeliku bħalma xi wħud minnkom tafu ġejja mill-Grik, Evangelion, li tfisser aħbar tajba. Evanġelu, gospel bl-Ingliż. Ma nsibux il-kelma Evanġeliku fil-Bibja, però t-tifsira hija tal-Evanġelu, jew skont il-Vanġelu. Mela nistgħu ngħidu, nibdew, illi Kristjan Evanġeliku huwa xi ħadd li l-fidi tiegħu u l-ħajja tiegħu huma determinati mill-Vanġelu Bibliku. Il-Vanġelu tal-grazzja ħielsa ta' Alla. L-Evanġeliku veru mela fem u jaf l-Evanġelu, iħobb l-Evanġelu, jipproklama l-Evanġelu u jiddefendi l-Evanġelu. Dawn huma l-eruq bibliċi. Jekk l-eruq tas-siġra Evanġelika huwa l-Vanġelu bibliku, it-sok u wieħed storiku. L-ewwel li beda jintuża dan it-terminu kif smajna kien għall-ħabta tas-seklu 16 fir-Riforma. Kemm Luteru kemm sħabu kienu laqmu lilhom infushom evanġeliċi. Għaliex f'kuntrast mal-Knisja Kattolika li kienet kif smajna tilfet jew bidlet jew awġet l-Evanġelu vera. U għalhekk hawnhekk beda jintuża dan it-terminu għall-ewwel darba. Xi 200 sena wara, ġifieri fis-seklu 18, dak li huwa msejjaħ l-Evangelical Revival li ġrat fl-Ingilterra u fl-Amerika. Dan reġa' sar popolari u nistgħu ngħidu li f'dak iż-żmien ħa post permanenti sal-ġurnata tal-lum. X'ġara? Li ġara kien li knejjes li ħarġu mir-Riforma oriġinarjament anka fejn tidħol id-dottrina kienu kollha tal-Evanġelu. Kienu kollha fidili mal-Evanġelu Bibliku. Però sas-seklu 18 f'200 sena l-affarijiet inbidlu kif ġieli jiġri, u normalment jinbidlu għall-ar. Fil-fatt ma baqax l-Evanġelu priorità għal ħafna knejjes. Ħafna pulpti, ġifieri ħafna predikaturi ma baqgħux ixandru l-Evanġelu puru ħieles ta' Alla. U ġara li meta ċertu nies bħal Whitfield, Wesley bdew jiskopruh, bdew jiskopru l-Evanġelu, bdew jerġgħu jixandru l-Evanġelu, allura kellu jinstab terminu li jiddistingwi bejn dawk il-predikaturi tal-Evanġelu u dawk il-predikaturi li mu kienux tal-Evanġelu, dawk il-knejjes li kienu jħadnu u jxandru l-Evanġelu u dawk il-knejjes li ma kienux. U għalhekk dan il-terminu ħa postu u kien identifika dawk in-nies li kienu tal-Evanġelu u jxandru l-Evanġelu. Għalhekk dik it-tikketta evanġelika.
Id-definizzjoni tagħna ta' x'inhu evanġeliku trid ukoll tinkludi ngħidula d-dimensjoni konfessjonali. Dawn huma l-friaj, l-eru, it-zok u l-friaj li joħorġu mit-zok tas-siġra evanġelika. Jekk wieħed ma jemminx u jħaddan ċertu dottrini fondamentali u ma jkunx lest jiġħad oħrajn, ma jistax jitqies li hu ta' bilħaq evanġeliku. Dan jgħod ukoll għall-knejjes. Għalhekk evanġeliku jenfasizza u jagħti importanza għal kredijiet storiċi, l-istqarrijiet ta' fidi, il-katekiżmi u dokumenti konfessjonali oħra. Għaliex jitihom l-importanza? X'fihom isib ġabra ta' dottrini li hu jemmen u jistqar, dottrini bibliċi. X'ħasra l-aħwa li l-maġġor parti ta' Kristjani qas biss għandhom idea li jeżistu daw id-dokumenti. Aħseb wara kemm jafu x'fihom. Jew jekk semgħu bihom jisuhom xejn u ma jtuhomx importanza. Mhux l-evanġeliku. Dan jara fil-valur tagħhom. U għalhekk jaqrom, isir familjari magħhom u jistudjhom bir-reqqa. Minnhom jigwadanja spiritwalment għax dawn mhumiex dokumenti xotti, imma dawn huma dokumenti ħajjin u l-evanġeliku l-fidi tiegħu tissaħħaħ hemm il-qari u l-istudju ta' dawn id-dokumenti u ħatejnu mhux biss fil-kontroversja, ġifier mhux biss meta jintaqa' man-nies, jkun jirid jiddiskutu jibdew jgħiduli imma li x'temmen hekk, ħajsibhom tajnuna, imma wkoll jiċċarawlu twemmin tiegħu, jikkonfermawlu l-fidi u jgħinuhu jsaħħulu l-għejxin tiegħu. Għalhekk il-frija konfessjonali tal-Evanġeliku. Rajna rajna t-zok u l-frijaj tas-siġra evanġelika issa jmiss nikkunsidraw fid-dettall il-frott tagħha. L-aspetti prattiċi, hemm l-aspetti sperimentali ngħidulhom. Ħanatikom lista ta' 14 il-karatteristika teħdux qata tista' tinstemaw ħafna 14. Però hemmnuni dawn huma the bare minimum. The bare minimum biex ma nitlux f'dak il-periklu li mbagħad ngħidu wisq u nkunu riġidi. 14 il-frotta, 14 il-karatteristika li jispikkaw jew li suppost jispikkaw fina l-evanġeliċi. Dawn il-karatteristiċi il-parti kbira minnhom ħadthom minn diskors tal-predikatur Lloyd Jones, però huma karatteristiċi li jekk taqraw l-istorja tinnutawhom jispikkaw f'daw l-eroj tal-fidi, Luteru, Calvinu, Knox, etc. Tinnutawhom, okay? Ġifieri lej daw ħanħarsu u lej daw irridu nħarsu jekk irridu stampa vera u autentika tal-Evanġeliku u ngħidha b'dispjaċir u mhux lejn l-Evanġeliċi moderni li bħalissa l-istampa vera nġibuha jekk inħarsu lura għaliex ħafna drabi kull ma naraw fl-Evanġeliċi madwarna anke barra minn Malta hija karikatura biss u mhux l-oriġinali. Mela ħanibdew l-ewwel waħda. Evanġeliku huwa persuna ta' ktieb wieħed. Il-Bibja mqazza. Bija jibda, ħadd ieħor jibda bil-filosofija, bil-psikoloġija, bl-esperjenza u mitħa ġoħra. Imma l-Evanġeliku dejjem jibda bil-Bibja, bil-kelma tal-Alla. Jiġifieri l-punt ta' tluħ tiegħu minn hemm jitlaq huwa x'qal Alla. Mhux qed tgħid is-soċjetà, mhux x'inhu nvoga, mhux naħseb jien, x'inħoss jien, x'jaqbilli, x'jagħmilni komdu, x'joġobni, x'qal Alla. Għall-Evanġeliku, kif tajt waħed mill-istqarrijiet ta' fidi li għannem, l-Iskrittura hija l-unika regola ċerta u suffiċjenti għal kull tagħlim, fidi u prattika. X'jiġifieri? Il-Bibja biss, sola Skrittura, u l-Bibja kollha toda Skrittura ifisser. Illi meta l-Evanġeliku jiġi, okay, biex jiġġustifika ruħu ma' sħabu mal-familji, il-għala jħaddan ċertu dottrini. Okay? U jiġħad oħrajn. Meta l-Evanġeliku jiġi biex jiġġustifika ruħu, għala jġib ruħu b'mod. U mhux mod ieħor. Primarjament ma jargumentax għax hekk tgħallem il-Knisja, għax hekk jgħallem il-Maġisteru, it-tradizzjoni, jew għax hekk jgħidu s-Santi Padri, il-Konċili jew s-Sinodi, imma aktar xibda billi jistqar għax hekk tgħallem kelmet Alla. Luteru kif smajna deskriva sew din il-karatteristika tal-Evanġeliku meta qalek
il-kuxjenza tiegħi ikkaptivata marbuta ġifieri mill-kelma tal-Alla u minna biss. Allura jgħidu xi ħud l-Evanġeliku ma jirċievi xejn. Ħlif dak li hu fil-Bibja. Nistgħu ngħidu iwa sa ċertu punt. L-Evanġeliku ma jirċievi xejn jekk mhix xi ħaġa ppreżentata b'mod ċar fil-Bibja. U rih xi ħaġa li tinsab hemm miktuba malma fl-Iskrittura u l-Evanġeliku anke jekk din tmur kontra l-ġisem tiegħu, tisfidah, tiskomodah, lest jirċiviha, lest jemmina u jissottometti ruħu għalih mingħajr kompromessi. U rih xi ħaġa l-Evanġeliku li kontrarju tal-kelma u għal dak li hemm għallem fiha u m'għandekx ċans li se jaċċetta. Tkun kemm tkun popolari, tkun kemm tkun raġonevoli. Għall-Evanġeliku din tkun il-frotta projbita li jaqqas biss jażżarda jmissa li ma jmurx imut. Għalhekk l-Evanġeliku ma jilqa' ebda tagħlim u ma jemmen u jsegwi l-xejn ħlief dak li jinsab fil-Bibja jew li jista' jkun provat mill-Bibja. Jista' jkun tagħlim ħelu zokkor, jarraxlu widnejh u aċċettabbli, hemm ir-raġuni, aċċettabbli anke għal xi dawl jew esperjenza anterjuri, jistgħu jirrakkomandaw dak tagħlim l-iskulari, l-xjentisti, il-kittieba tad-dinja kollha. Imma jekk mhuwiex tagħlim fil-Bibja, jekk ma jistax ikun tagħlim provat mill-Bibja, jekk ma jaqbilx perfettament mat-tagħlim tal-Bibja, ma jfisser xejn għalih. U bqa' ċert li la jinteressah u lanqas ħajilqgħu. Allura xi wħud jikkritikawna ifisser li l-Evanġeliku ma jaqra xejn li fil-Bibja. Allura l-Evanġeliku jarmi it-tradizzjoni kollha dawk il-kitbiet, jarmihom u ma jara ebda valur fihom, assolutament. Għandu kif qal Karbart, Papa tal-Karti, dan l-Evanġeliku assolutament mhux dan, mhux veru. Li jfisser però dan il-valur u l-awtorità li l-Evanġeliku jagħti li kwalinkwa kitba oħra jew persuna jinsab biss sakemm dawn qed jgħallmu dak l-Iskrittura tagħlem. Hemmhekk itihom awtorità, hemmhekk itihom valur. Dawn il-kitbiet jew anke persuni jorbtulu l-kuxjenza tiegħu sa fejn u sakemm huma purament skritturali. U għaliex huma hekk. It-tieni, Evanġeliku huwa persuna li dejjem jassess, dejjem attent, moħħu hemm. Sintendi noqogħdu attenti, għaliex hemm mod ħażin u mod tajjeb li inti tassess kif dejjem ngħidu tkunx pulizija, mhux dak is-sens negattiv. Imma l-Evanġeliku huwa dejjem xi ħadd li jisar, dejjem fuq l-allert. Għaliex wara kollox il-Bibja jekk tagħlmu, it-Testament il-ġdid tafu daqsi mimli eżortazzjonijiet biex noqogħdu attenti. Pereżempju, isru u jtolbu jgħidilna sidna. Jammonina wkoll oqgħodu attenti mill-profeti folots u wkoll attenti mill-ħmira tal-Farizej. Meta Pawlu l-Apostlu kellem il-Presbiteri tal-Knisja t'Efesu għalilhom l-istess ħaġa, oqgħodu attenti għalikom infuskom u għal-merħla kollha li fiha l-Ispiritu Santu qiegħdkom sopristanti. Lil Kolossin kitbilhom l-istess ħaġa, oqgħodu attenti li ma jkunx hemm xi ħadd li jeħodkom priża permezz ta' filosofija u void, skont it-tradizzjoni tal-bniedem, skont il-prinċipji elementari u mhux skont Kristu. Għalhekk l-Evanġeliku joqgħod b'sebgħinejn. L-ewwel nett personalment għandna sess tax-xitan u t-tentazzjonijiet li jpoġġilu moħħu hemm għal konverżjonijiet ta' parsi u esperjenzi li mhumiex minn Alla, esperjenzi mistiċi varji, attent għat-tagħlim żbaljat għall-ereżija, għal profeti folots kif smajna għal pub li ħafna drabi jiġu għandna libsin ta' naċ, ħelwin u doċli. L-Evanġeliku ma jiblax kollox mill-ewwel qisu mazzum kif ngħidu. Ma jaqbadx jagħmel like fuq Facebook. 10 Jesus, 10 salib, 10 għal xi isem ta' xi predikatur popolari, bla doċċek like li jgħod għall-Evanġeliku mhuwiex min qed jgħid, lanqas kif qed jgħidu imma x'qed
jingħad. L-Evanġeliku huwa attent ħafna għal dak li n-nies, speċjalment il-predikaturi min-naħa jżidu mal-verità u min-naħa l-oħra jnaqsu u jwarbu mill-verità. Ħafna Kristjani ġenwini però huma naiv wis. Idum ma jindunaw, idum ma jintebħu, jew jekk jintebħu ma jirrealizzawx l-iżbal, l-ereżija f'dak li qed jiġi mgħallem. Però l-Evanġeliku attent ħafna għaliex jieħu bis-serjetà l-ammonizzjoni twissija li hemm f'Rivelazzjoni. Jekk xi ħadd iżid mal-kliem ta' dan il-ktieb, Alla jżidlu l-flaġelli deskritti f'dan il-ktieb. U jekk xi ħadd ineħħi minn dan il-ktieb tal-profezija, Alla jneħħi semu mis-siġra tal-ħajja u mill-belt il-qaddisa li huma deskritti f'dan il-ktieb. Bl-għajnuna tal-Ispirtu li jammar fih, l-Evanġeliku anka tkun għadu tarbija fil-fidi kapaċi jiddixxenni u jażel bil-aqal mhux biss bejn tajjeb u l-ħażin, il-veru u l-fals, imma wkoll bejn dak li hu skritturali u dak li mhux. Li ħafna drabi dak li mhux skritturali mhux bil-forsi ikun ħażin u midneb fih innifsu, ma l-Evanġeliku jinduna bih. Mela, nistgħu ngħidu li meta persuna tieqaf tisar ma tibqax fuq l-allert, meta tibda tirraġuna u hija l-aqwa li kol kemm aħna Kristjani, l-aqwa li kol kemm aħna tal-mulej u kliem simili nistgħu ngħidu bdiet tisvija mill-pożizzjoni evanġelika. It-tielet, l-Evanġeliku u dina xi wħud ma jifhmuhiex, imma importanti ngħiduha, ma jafdax ir-raġuni. Speċjalment ir-raġuni fil-forma ta' filosofija. Sa minn kmieni Tertuljan kien għalhekk, x'għandha x'taqsam Ġerusalemm ma' Ateni? X'għandu x'jaqsam it-Tempju mal-Akkademja? Luteru kien isejjaħ ir-raġuni dik is-saħħara xxieħa. Is-saħħara xxieħa. Jiġifieri kun hawn min qiegħed jixi għall-antenna, l-Evanġeliku huwa anti-intellettwali, jiddisprezza u jwara bil-ħsieb lanqas xejn. Li jfisseru dan li l-Evanġeliku jżomm ir-raġuni, l-intellett, l-scholarship f'postu. Huma l-qaddejja, għodda li jservuh, mhux li malmin li jikkontrollawh u jiddireġuh. Għalhekk l-Evanġeliku qatt ma jħalli r-raġuni tiddettalu x'għandu jemmen, jippermettila biss talmu kif għandu jemmen. L-Evanġeliku konxu ħafna tal-periklu tar-raġuni. Madankollu ma jibżax minnha, ma jmurx jistaħba u jingħalaq fih innifsu jew fl-esperjenzi tiegħu, ma jwarrabx kull ħsieb u jibbaża biss fuq l-emozzjonijiet lanqas xejn. Jaf li l-problemi jibdew jinqalgħu individwalment u fil-Knisja meta l-bnedmin iħallu r-raġuni tiddeterminalhom x'għandhom jemmu. X'jiġifieri? Mela jekk int ma tasalx biha bir-raġuni, mela allura warraba le. Mhux hekk? Aqra fil-Bibja, tifhimha di, dawwar moħħok magħha le, mela neħħiha. Hemmhekk bdejna bil-problemi. Madwaru l-Evanġeliku jara numru ta' Kristjani illi minflok jissottomettu ruhom għal kliem Alla, għal dak li Alla qal, iħallu xjenza, il-filosofija, jew numru ta' disċiplini oħra jiddeterminawlhom x'għandhom jemmnu u dan huwa żball, però mhux l-Evanġeliku. L-Evanġeliku jibqa' sod u fi kwestjonijiet reliġjużi, morali, eċċetera, l-kelma t'Alla mhux ir-raġuni tmexxih. Il-kelma t'Alla jsidu u mhux l-intellett waħdu. Warajha jimxi u mhux lest isegwi gwida oħra. Ħanagħmluha ċara, l-Evanġeliku ma jiddisprezzax ir-raġuni, it-talim, ir-riċerka, l-istudju, l-erf tal-passat, però jirrifjuta li jpoġġi xi ħaġa fuq l-istess livell tal-kelma t'Alla, jew ukoll il-fuq mill-kelma t'Alla. Ir-raba, l-Evanġeliku jagħti każ tal-istorja, history, u jitgħallem minnha. Kultant, milux kont nitkellem ma' ħija fil-mulej, kultant naħsbu li aħna l-ewwel nies qisna li għexna. Kollox idur magħna, kollox jibda bina u jispiċċa bina, kull ma jimpurtana miċ-ċirku dejjaq tal-Knisja tagħna, tal-esperjenza tagħna u nifqu hemm. X'ħasra, x'viżjoni dejqa
short-sightedness, viżjoni qasira għandna, mhux hekk l-Evanġeliku. Ma jinsix illi qablu ġew ġenerazzjonijiet ta' nies. Ma jinsix illi qed igawdi ħafna mill-affarijiet li dawk li ġew qablu iġġieldu għalihom. U dina mhux fl-ispiritwalità biss, u anke aħna bħala pajjiż vera, l-istorja ma nistgħux ninsew għax aħna tingawdu ċertu affarijiet sforz mix-xogħol u s-sagrifiċċju ta' dawk li ġew qabilna. Lloyd Jones għalhekk, min ma jimpurtax mill-istorja huwa eblaħ u ma jdumx, ma jsib lilu nnifsu jirrepeti l-istess balji ta' dawk li ġew qablu. L-Evanġeliku mhuwiex iblaħ. Assolutament. Jimportaħ mill-istorja, jaqra, japprezza, jafa, jirrispetta, lest jitgħallem minnha. Sintendi mhuwiex skjav tagħha. Il-ħames. L-Evanġeliku jagħti importanza tremenda lir-riġenerazzjoni ġifier li twelid mill-ġdid. Jenfasizza, l-Evanġeliku jenfasizza mhux sempliċiment jgħid u huwa xi ħaġa tajba, jenfasizza it-twelid mill-Ispiritu Santu, l-ħajja ġdida fi Kristu, il-ħolqien ġdid. Ħafna Kristjani jitkellem magħhom jaqblu miegħek, jgħidulek iva vera tajjeb, hemm bżonn l-wieħed ikun imwieled mill-ġdid. Mhux l-Evanġeliku, l-Evanġeliku jenfasizza, konvint li sakemm dan iseħħ fil-persuna, sakemm isir twelid mill-ġdid, dak kollu li jagħmel huwa mejjed, u bla valur u sinifikat. Ir-reliġjon tiegħu tibqa' biss oxra vojta, sakemm ma jitwilidx mill-ġdid. U dak it-tip ta' reliġjon, dik it-tip ta' fidi jaf li mhix ħassalva. Għalhekk jirrepeti dejjem il-kliem ta' Ġesu jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid, ma jistax jidħol fis-sadna tal-Alla. Dan jisħaq l-Evanġeliku u dan jisħaq li jmissna ngħidu l dawk li ntaqgħu magħhom mhux biss hu deċiżjoni għamel hekk jeħtieġ titwieled mill-ġdid. Jiġifieri l-Evanġeliku mhuwiex sempliċiment persuna ortodossa, jiġifieri korrett fit-tagħlim. Għandu dottrina sana imma ma jaqafx hemm, ma jikkuntentax b'hemm. Għandu wkoll enfasi fuq il-ħajja. Enfasi mhux biss fil-bidu tal-ħajja, regeneration, imma wkoll l-Evanġeliku jagħmel enfasi fuq il-ħajja kollha. U għalhekk issib l-Evanġeliku jagħti importanza għal dawk ngħidulhom id-dixxiplini spiritwali li jgħinuh jimmatura, li jgħinu l dik il-ħajja tikber, tiżviluppa ssir ħajja aktar bil-kontra, għalhekk issibu enfasizzat talb il-qari, il-meditazzjoni tal-Bibja, il-qari ta' kotba spirituali, is-sawm u dixxiplini oħra għaliex jemmen u jagħti importanza lil ħajja fl-ispirtu. Mela, meta l-bnedmin individwalment jew bħala knisja jifqu jkunu evanġeliċi, normalment jiġri ssibhom ipoġġu dejjem inqas enfasi fuq it-twelid mill-ġdid tal-ispirtu u l-ħidma qawwija tiegħu u minflok ipoġġu aktar enfasi fuq ix-xogħol tal-bniedem. Issir di shift. Ieqaf kun daqshekk evanġeliku u tara kif il-mod tibda tenfasizza x-xogħol tal-bniedem, lid u drieħ umana. Is-sitta. Kollha importanti, imma din tolqotna ħafna jien. L-Evanġeliku dejjem lest jaġixxi fuq dak li jemmen. Smajtuha sew? Din karatteristika li tispikka u tolqtok fl-Evanġeliku. L-eroj tal-fidi tagħna, li ġganti tal-fidi kienu ġganti, kienu eroj propjament minħabba f'dan. Lesti jieħdu azzjoni fuq dak li jemnu. Huma ħafna Kristjani li ħfief biex jgħidulek x'jemnu, huma ħfief biex jgħidulek u jiddiskutu miegħek, jargumentaw miegħek, u anke saħansitra ġieli ħfief biex ibidlu fehmithom u jirċievu affarijiet però tqal biex jieħdu azzjoni fil-prattika. Mhux l-Evanġeliku. L-Evanġeliku mimli bl-Ispiritu Santu lest jaġixxi u jieħu azzjoni li taqbel ma dak li jemnu. L-Evanġeliku jaqra l-Bibja, iħaddem il-fakoltà tar-raġuni, jistudja l-Iskrittura, fiha jiskopri d-dutrini, il-veritajiet, kapaċi jiġġudika li huma veri, iħaddanhom imma ma jaqafx hemm.
jgħixhom, ipoġġihom fil-prattika. Jgħaddi biex jgħid jeħtieġ nagħmel xi ħaġa dwar dan. Mhux biss fimt, xi pjaċir, xi ħaġa ġdida, imma le, irrid nagħmel xi ħaġa minn dan. Nistgħu ngħidu hekk, la skoprija l-Evanġeliku fil-Bibja, la fema, la laqaħħa jeħtieġ jagħmilha, ipoġġiha fil-prattika. U l-Evanġeliku ma jibżax mill-bidla l-aħwa. La personali waqqas fil-Knisja, anke jekk din toħloq skumdità, anke jekk din toħloq kontroversja, għaliex dejjem lest li jekk fem xi ħaġa jekk hemm minha konvint li jrid jgħixha, jrid ipoġġiha fil-prattika. U x'inhu l-prezz li lest li jħallas. U dan ukoll li jagħmlu differenti minn Kristjani ġenwini oħrajn li jidentifikah priorità kbira għaliex mhuwiex teorist imma huwa realist. Rajt irid ipoġġi fil-prattika dak li jemmen. Is-seba' l-Evanġeliku jissimplifika kollox. X'differenza jiddispjaċina ngħidu mill-Kattoliku Ruman li għandu ħabta jikkumplika kollox. Tkellmu ma xi ħadd, u għajdu lux temmex ma temmex, aqraw il-katekiżmu u taraw il-komplikazzjonijiet. Li ma taqbadx tarf kultant, huma wisq il-komplikati. Il-filosofija umana hija komplikata, l-Evanġelu sempliċi. L-Evanġelu Bibliku sempliċi. L-Evanġeliku jaħseb u jirraġuna b'mod sistematiku, ċar. Anka dwar it-twemmin tiegħu. Mhux il-Kattoliku diffiċli ssegwih. Diffiċli ħafna ssegwih. L-argumenti tiegħu favur ir-reliġjon u dak li hemm ħafna tidwir bil-lob, xi wħud minna konna la għamilux tinnutaw xtajt tal-mistoqsija sempliċi. Iddur minn hawn, iddur minn hemm, mhux l-Evanġeliku. L-Evanġeliku ċar, dirett, għaliex huwa sempliċi. Okay? Importanti din. U l-approach kollu tal-Evanġeliku huwa dejjem approach sempliċi. Is-sempliċità tiegħu pereżempju tidher fil-mod li jersaq lejn Alla. Indiema huwa fdar sempliċi. Mhux hekk? X'hemm iktar sempliċi minn hekk li tersaq lejn Alla b'indiema sinċira u tafda fih. Sempliċi, m'hemmx komplikazzjoni. Toħroġ fil-qima li joffri lil Alla. Qima fl-ispirtu, fil-verità. Qima reverenta, serja, fl-istess waqt ferriħa. Qima spontanja, però ordnata. Qima li mhix formali, m'għandux bżonn liturġiji, ċerimonji, festi. Qima mhix qima estetika li toġob lajn jew sensi, u allura m'għandux bżonn statwi, inċens, xemat, arranġamenti mużikali, vestwari koloriti u mitħaġ oħra. Mhux biss dan, imma s-sempliċità tal-Evanġeliku taf fiex toħroġ ukoll fil-ħajja kollha tiegħu. L-Evanġeliku huwa persuna sempliċi, fl-għażliet tiegħu, fid-diskors tiegħu, fl-imġiba tiegħu. It-tminja. Evanġeliku jagħti importanza tremenda għal mod kif jgħix. Mela, Evanġeliku jħaddan konvinzjoni qawwija illi il-grazzja tal-li xi ħaġa li dejjem turi li l-annifisha fejn tkun. U turi li l-annifisha fiex fil-kondotta. Dan konvint minnu l-Evanġeliku. Kull fejn ikun hemm l-Ispirtu tal-Alla u l-ħidma tiegħu dejjem ikun hemm l-evidenza. Qatt ma jista' jkun hemm il-grazzja tal-Alla moħbija li ma tidirx. Għaliex fejn hemm il-grazzja vera xi ftit jew wisq ikun hemm il-frott li jidher fil-ħajja. Grazzja li ma tidirx fil-prattika fil-ħajja mi grazzja xejn. Għalhekk l-Evanġeliku jsostni u jwissi dwar konverżjonijiet folot. Joqgħod attent qabel ma jaqbes u jgħid jgħid Peppu konverta li ħor ikkonverta. Attent biex tasal tajt, bniedem ikkonverta ħjar tistenna tara l-frott. Għax hemm huwa t-test tal-grazzja, hemm l-evidenza fil-kondotta. Jafferma li s-siġra tinara s'intendi mill-frott tagħha. U jekk irridu nkunu nafu persuna x'inhi, u lil min qed iservi jeħtieġ inħarsu lejn il-ħajja tagħha. Għal daqstant, għalkemm jiġi kritikat, l-Evanġeliku qatt ma jista' jkun dak li ngħidulu antinomjan, jiġifieri jgħix bla liġi jew kontra il-liġi. Għal kuntrarju, issibu attent għal kif jgħix ħajtu. Attent li ħajtu tkun bla tixlija,
fil-familja, fix-xogħol, fil-knisja, xiġifieri bla tixlija li ma jkollhomx jgħidu xejn fuq kemm sabiħa li li m'għandhomx jgħidu xejn ġust vera kontra tiegħek, għax attent kif jgħix. Attent li ma jkunx ta' tfixkil għal dawk ta' madwaru, għal mod speċjali għal minnu iktar hemm dajjef minnu. Attent biex imantni l-opri tajba, iwa, konxu jagħmilha. Attent biex ma jsirx konformi mad-dinja, ew ma jinġarx mill-ispirtu tad-dinja. Mhux tab xejn l-evanġeliċi tal-passat kienu jsejħulhom puritani u metodisti. Għaliex għalihom il-purità s-safa tal-kondotta kienet priorità. L-evanġeliċi jridu jkunu metodistiċi, ġifieri kellhom metodu bis-serjetà kif iservu lil Alla u kif jgħixu. Min jaf nistgħu ngħidu għall-evanġeliċi tal-lum din li qed nagħtu importanza tremenda għal mod kif ngħixu, min jaf. Jalla tgħod talina wkoll. Id-disa. L-evanġeliku dejjem issibu ikkonċernat, preokkupat dwar id-dottrina tal-Knisja. Mhux veru kif jgħidu li l-evanġeliku ma jistmax il-Knisja, jissottovaluta ġifieri qisu xejn. Il-post imma u l-importanza li jagħtiha l-evanġeliku huwa dak l-iskrittura tiegħha, xejn inqas u xejn iktar. Mhux ħajjgħid isma' bniedem membru ta' Knisja, allura membru fi Kristu, iġġojnjajt Knisja ġifieri inti mwieled mill-ġdid, mhux ħajgħidlek żgur. Il-verità qatt ma ħajolli l-Knisja jew sħubija magħha l fuq minn Kristu. Iħobba Knisja l-Evanġeliku l-aħwa. U tant iħobba illi jrida tkun konformi taqbel mal-pattern li hu jara tagħha fit-Testament il-Ġdid. U għalhekk kollox importanti għalih li għandu x'jaqsam ma' Knisja, anke dawk l-affarijiet li għal xhud jistgħu jidhru insinifikanti u żgħar, tentu fied, mhuwiex kuntent bl-status quo ta' kif il-Knisja bħalissa, l-Knisja lokali, jirringrazzja lil Alla ta' li hi bħalissa, però dejjem jixtieq jara l-Knisja aħjar. Qatt mhu kuntent, għaliex jimpurtah dwar id-dottrina tal-Knisja. L-idea tiegħu tal-Knisja li din l-miġġema tal-qaddisin u għalhekk irid jara Knisja dejjem tissaffa u ssir aktar pura, mhux Knisja qiegħda tiddebba bid-dnub u bin-nuqqas. Iqis il-Knisja bħala l-ġisem ta' Kristu u għalhekk irid jara aktar dejjem b'saħħtu, san mhux marradi u sejjer lura. Iqis il-Knisja bħala l-arusa ta' Ġesu u għalhekk irid jara bla tikmix, dejjem tisbieħ u mhux tikrieħ. L-10. L-Evanġeliku jagħti importanza kbira lill-istejqien, revival għall-Evanġeliku l-istejqien hemm fuq. Stejqien x'inhu huwa? L-istejqien huwa qatt qawwi u sovran t'Alla li jżur il-poplu tiegħu miġbur flimkien jew individwalment u minn stat relattivament ta' apatija, ta' telqa, iqajmu, itih tiġdid, itih ħajja ġdida. Dan huwa revival. U b'riżultat ta' dan il-Knisja toħroġ barra u xxandar l-Evanġelu. U ħafna drabi wkoll ir-riżultat ta' dan ix-xandir ikun li ħafna jikkonvertu, numri kbar. Dan huwa bieħed ieħor stejqin. L-uniċi Kristjani, li verament jimportaw minn revival, minn stejqin, huma l-Evanġeliċi. Ħafna Kristjani jitkellmu, dwar l-istejqin, imma ftit jemmnu fih, verament. L-Evanġeliku dejjem issibu jixxenna għall-istejqin, dejjem jixxenna għal moviment aktar qawwi tal-Ispiritu Santu u jitlob għalih, mhux jixxenna biss. Jitlob għalih regolarment. Hija ħaġa isna ngħidu fil-DNA tal-Evanġeliku li huwa interessat tremendament. Fil-waqt li jirringrazzja lil Alla għal-jum il-ħwejġ iż-żgħar u ma jiddisprezzhomx, jixxenna u mal-profeta Eżajja jitlob l-Alla li ċarrat ismewid u jżurna. Ħalli jiteżżu il-muntanji. Il-11 dawn it-tnej qosra, li ġejjin. It-talb
fondamentali u essenzjali għall-Evanġeliku. L-element tat-talb tant jispikka fih, ma jgħaddix mingħajru. Għall-Evanġeliku t-talb huwa n-nifs, in-nifs tal-ħajja spiritwali tiegħu. Għalhekk ma jgħaddix mingħajru. Sintendi ma jqisux bħala xi eżerċizzju, bħala xi drawwa, xejn, imma jqisu dak li hu. Xirka intima ma' Alla Trinità, Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. U għalhekk l-Evanġeliku taraħ jagħti importanza tremenda. Mhux biss għat-talb fil-privat tiegħu ta' kuljum, imma wkoll għat-talb pubbliku, għal prayer meeting. U kemm il-darba smajnija din, knisja li m'għandix prayer meeting, hija knisja li wafqet tkun evanġelika. Għaliex għall-Evanġeliku, għall-Knisja Evanġelika, għall-prayer meeting, il-meeting for prayer, anke jekk huwa qasir kif għandna aħna ta' sija, huwa fondamentali. Huwa fondamentali. L-aħwa hekk it-talb. Mhuwiex fiċ-ċentru tal-ħajja personali ta' kull wieħed waħda minnkom jew tal-Knisja tagħna, ma nebda dritt nissejħu evanġeliċi. Kif wara kollox qasam nebda dritt nissejħu Kristjani. Kristjan li ma jitlobx hija kontradizzjoni. 12. Għall-Evanġeliku il-predikazzjoni għandha l-post fuq quddiem-net. U kif smajna, din ir-raġuni il-għala minn dejjem fil-knejjes evanġeliċi, fil-bini, il-post ċentrali dejjem kien il-pulptu. U mhux xi artal jew xi park biex fuq jdoqqu il-mużiċisti. Dejjem hekk kien. Nistgħu ngħidu illi meta n-nies jifqu juru interess u ħeġġa l-predikazzjoni u jibdew ipoġġu xi ħaġa oħra floka bħal id-diskussjoni, sharing, il-kant, il-mużika, sfin, il-mima, drama jew ħaġa oħra, kif jirriplejsjaw il-predikazzjoni fiċ-ċentru b'xi ħaġa hekk jifqu jkunu Kristjani evanġeliċi. Għaliex? Għax għall-Evanġeliku il-predikazzjoni ċentrali hemm fuq. U mbagħad jiġri għax nirridu ngħiduha din narawha li hekk kif diversi forom ta' entertainment jieħdu post il-predikazzjoni, imbagħad il-predikazzjoni tiġi boring. Tiġi boring. Sakemm mbagħad ma tivvintax tip ta' predikazzjoni entertaining. Biċċaj, bisfin, biċċaqlieb, għaliex is-sekk hemm bżonn nagħmlu. U hija ħasra x'l-Evanġeliku għalih il-predikazzjoni ċentrali u xejn ma jħabbata jew jista' jirriplejsja. Ta' qabel tal-aħħar. L-Evanġeliku kontinwament interessat u impenjat regolarment fl-evanġeliżmu. Ma evanġelizzax kultant, f'mod tajjeb din, bl-iskossi, f'xi okkażjoni darba f'sena, imma l-evanġeliżmu hija parti integrali tal-ħajja tiegħu. Ħafna Kristjani, u dan jgħod kemm għalina individwali u anke knejjes, iħadnu tal-in korrett Bibliku, imma l huma interessati u qas impenjati regolarment fl-evanġeliżmu. F'dan il-każ ma jistgħux jissejħu evanġeliċi, Kristjani evanġeliċi, Kristjani, però mhux evanġeliċi, għaliex l-Evanġeliku huwa xi ħadd li għax għaraf Alla x'għamel fil-ħajja tiegħu, għax għaraf Alla x'għamel miegħu u minħabba f'hekk huwa anzjuż li jaqsam dan kollu ma' ħaddieħor. Huwa anzjuż li dak li rċieva minn Alla jara l-ħaddieħor jirċevih. U ma joqgħodx bi kwietu qabel ma jivvinta xi ħaġa, moħħu jkollu jberren l-Evanġeliku. Kif se nevanġelizza? Dan l-Evanġeliċu. Alla x'tani hemm, Alla x'doni afdali, x'mezzi nista' nuża leġittimi biex nevanġelizza. Il-ħin kollu għaddej. U kull ċans li jkollu, kull opportunità ħataraħ ixanda l-Evanġeliku. Jevanġelizza. Għaliex dan huwa l-Evanġeliku. Tal-aħħar, imma ħanafżagom tal-aħħar hija l-iktar waħda negattiva u polemikuża, jiġifieri. Imma jiena tħalli għall-aħħar u dejjem insemmuha għaliex qed ngħixu fi żmien ta' pożittiviżmu estrem u kif qalet tajjeb waħda mara qalet ikun hawn. Ħafna nies li jgħidu ħafna affarijiet, però kemm ikun hawn
kemm ikun tajjeb, li kieku jkun hawn xi ħadd li jgħid tal-inqas mhux biss x'inhu favur, imma wkoll jien kontra xi ħaġa. Kemm hija ħaġa tajba din, mhux biss ngħidu isma' aħna nħadnu dawn l-affarijiet, imma wkoll huwa bżonn li ngħidu aħna kontra xi ħaġa. U l-14 il-karatteristika tal-Evanġeliku huwa din. L-Evanġeliku anti-ekumeniku u f'mod tajjeb din għax diġà jkun hawn min jibda joqmos fil-qosor number one. L-ekumenizmu, okay, huwa moviment li qed jagħmel sforz biex iġib il-qudiem l-unità fost ir-reliġjonijiet, mod speċjali fost il-Kristjani. Permezz ta' jagħmilha ta' kooperazzjoni, okay, isħa. L-Evanġeliku mhuwiex favur dan il-moviment u laqqas jappoġġjah. Il-għala. Forsi kif jaħsbu xi ħud għaliex ma jimpurtax mit-talba ta' Ġesu għall-għaqda fi Ġwanni 17. Forsi jiġi jqum li jkun ta' xhieda għad-dinja li suppost tara l-għaqda ta' bejnietna, għalhekk taħsbu kontra. Jew forsi għax ma jarafx il-priorità tal-għaqda u jieħu pjaċir jippreferi d-diviżjoni, il-firda, għalhekk huwa kontra. Jew forsi għax stinat, superf, imkabbar u jaħseb li hu aħjar minn kulħadd li hu biss għandu raġun u l-oħrajn kollha fi żball għalhekk. Jew forsi għax minflok mimli bimħabba u aċċettazzjoni għal dawk li ma jaqblux miegħu kollu intolleranza u mibeda. Nassigurakom li xejn minn dan. Settendi ta' tintaqgħu ma' nies li huma hekk imma mhux l-Evanġeliku. Għaliex mela huwa kontra? Il-għala l-Evanġeliku jopponi il-moviment ekumeniku b'daqshekk fermezza. Ħa ngħidilkom għaliex. Għax għandu raġuni waħda valida ħafna. L-Evanġeliku jaf u huwa konvint illi l-moviment ekumeniku modern essenzjalment tafu x'inhu bbażat x'inhi l-qalba tiegħu. Indifferenza u apatija dottrinali. Il-qalba tal-ekumenizmu huwa indifferenza u apatija dottrinali. U l-Evanġeliku qatt ma ssibu indifferenti lejn il-verità scritturali. Qatt m'għandekx ċans. Għalih id-dottrina hija fondamentali, hija essenzjali, m'għandekx ċans li ħames xi kompromess mal-verità tal-Alla, ma xi dottrina biblika, anzi jenfasizza id-dottrini bibliċi kollha. U mhux iħaddan ftit. U jwarrab mal-ġenb xi oħrajn bħalli kieku dawn u huwa mhux daqshekk importanti nista' nħallihom fil-ġenb. Qatt molest li jissagrifika il-verità jew parti minnha fuq l-altar tal-unità f'isem l-imħabba u slim. Mhuwiex ħajasal biex jagħmel stqarrijiet bħal dawn xi wħud minnhom. Il-Kristjaneżmu huwa persuna imma ta' mhux dottrina. Kristjaneżmu relazzjoni, mhux teoloġija. L-aqwa li tkun talmu lej, l-aqwa li temmen f'Ġesu, daqshekk biss, din l-importanti. Ankella, mhux daqshekk importanti x'temmen jew ma temminx, l-aqwa l-imħabba. U allura mhux valla pena noqogħdu nargumentaw bejnietna, fuq ħwejjeġ li ma naqblux magħhom, jew ma naqblux dwarhom, aħjar nwarbuhom ħankunu l-koll ġisem wieħed u nagħtu xhieda lill-dinja. Ma jaqbilx mela l-affarijiet għar-raġuni li għandna. U għalhekk ma ssibux preżenti jaqqas f'laqat pubbliċi. Għaliex l-istess preżenza tiegħu f'daw il-laqat tkun qed tiddikjara li hu indifferenti għad-dottrina. Jekk jien qiegħed hemm f'laqat tal-moviment qed ngħid jien għalija id-dottrina mhix importanti mela allura nista' niġi hawnhekk ħanwarraba. U l-Evanġeliku mhuwiex hekk, għalih id-dottrina essenzjali. Ħadd ieħor mhuwiex lest u din għaddejna minnha milux. Mhuwiex lest jagħmel stqarrijiet ċari tad-dottrini u veritajiet li jħaddan u dak li jiġħad. Għax inkella jgħidulek noqsu mill-imħabba. Jekk ngħidx nemmen norqos mill-imħabba. Jekk ngħidx nemmen inġib il-firda. Imma mhux l-Evanġeliku għaliex? Għaliex l-Evanġeliku aktar jibża mill-iżbal dottrinali milli mill-kontroversja. Għax l-iżbal huwa li jeqret ir-ruħ u jafu dan l-Evanġeliku u iktar jibża mill-errur
milli minn xi kontroversja ma' ħadd ieħor. Il-preċiżjoni u ċ-ċarezza teoloġika huma indispensabbli għall-Evanġeliku, ma jgħaddix mingħajrhom. Id-dottrina jqisha test kruċjali li jkun jaf u ħadd ieħor x'inhu u ta' Kristu jew le. Knisja xi knisja vera jew le, minn xiex mid-dottrina. Dak huwa t-test. U għalhekk huwa importanti għall-Evanġeliku sintendi. Ħankunu ċari, l-Evanġeliku huwa favur l-ekumeniżmu. Imma dak veru għaqda u kooperazzjoni bejn aħwa Kristjani. Hekk iwa. L-Evanġeliku favur dan it-tip ta' ekumeniżmu jemmen fl-għaqda u fl-unità jitlob għalija, jaħdem għalija u jirsisti u jfittex islim. Alla ħares mhux hekk. Iżda ekumeniżmu ma' Knisja Kattolika jew Protestanti Liberali biex ta' parsi aħna maqudin meta fil-verità maħniex huwa naċċettabbli għalija. Undivided, mhux vera, we are divided. Dik il-verità, ma ngħidux bil-ferħ, ma ngħidux biksuħat, ngħiduha bil-verità. U fiex aħna undivided fiex, mhux fil-qalb, mhux ma ħobbux, żgur li nagħlqu l-kulħadd, le, fid-dottrina. U għall-Evanġeliku d-dottrina indispensabbli, ma jgħaddix mingħajr u qaslest li jagħmel kompromess magħha. Għalhekk għall-Evanġeliku d-dottrina Biblika għandha priorità fuq ix-xirka. Priorità fuq il-fellowship, d-dottrina għandha priorità tiġi qabel ix-xirka u jaf li xirka vera li toġob il-Alla hi mibnija fuq dottrina Biblika. Konvint illi mhuwiex għaqli illi nfittxu l-imħabba jew l-unità akkost tal-verità għax it-tnejn huma indispensabbli. Mela, l-Evanġeliku f'ċertu sens huwa dejjaq, huwa dejjaq ħafna moħħ magħluq jistgħu jgħidulu f'dil ħaġa u mhuwiex miftuħ bħal dawk li tant kemm huma wisgħin tilfu l-identità tagħhom u m'għadekx taraf x'inhuma. Eżis, iż-żmien li qed ngħixu fih jitlob minna li nkunu onesti u trasparenti, mhux diżonesti u vagi dwar dak li nemmnu. Hija challenge għalina din. Qed ngħixu f'dan iż-żmien. Għandna bżonn inkunu trasparenti, onesti. Danu li aħna, danu dak li jemnu, mhux naħbu, mhux nippruvaw nagħtu fisem l-imħabba jew fisem xi moviment, le. Irridu nkunu kuraġġużi biżżejjed li nistqarru it-twemmin tagħna bla biża' b'imħabba iwa, anke jekk jifhmuna ħażin, anke jekk jinterpretawna ħażin u anke jekk jikkritikawna u jgħajruna kif xi wħud minnha wkoll ġieli esperjenzajna. Mela, konklużjoni. Eżis, illum nispera li penġejdilkom għalmenu għamilt l-aħjar l-istajl biex impenġilkom stampa kemm jista' jkun ċara tas-siġra evanġelika. Eruqa huma skritturali, it-soq tagħha storiku, il-frijaj tagħha huma konfessjonali u l-frott huwa prattiku. Enfasizzajna l-iktar daw l-14 il-marka distintiva li bihom jingħara fl-Evanġeliku, 14 il-karatteristika li jmisshom jispikkaw fih, li jmisshom jispikkaw fina jekk aħna verament irridu nissejħu u niġu ħanajtek konsidrati b'din it-tikketta, b'dan it-terminu ta' evanġeliċi. Interessanti li ħafna minn daw il-karatteristiċi, issibhom ukoll fil-Kristjani ġenerali. Jekk taħsbu fuqhom, anke Kristjan mhux evanġeliku għandu dal-affarijiet, mela x'in id-differenza? Xi ħud jistaqsu. Tafu fiex tinsab? Fl-importanza li jagħtihom. Fl-enfasi li jagħtihom. Di d-differenza li għall-Kristjan evanġeliku dawn qegħdin hemm ċentrali u ma jgħaddix mingħajrhom. U interessanti li huwa propju minħabba dawn l-affarijiet li semmejna, jew mħabba aktar l-importanza li jagħtihom, illi spiss jattakkawna, minħabba fihom spiss jikkritikawna, jittimbrawna fanatiċi għamjin u intolleranti, estremisti mingħajr imħabba, elitisti u aktar, minħabba fihom. Mhux biss minħabba fl-importanza li nagħtuha. Mela l-aħwa dan hu dak li misna nkunu ma nieħdux din it-tikketta for granted. Issa nispera li ma niżawix iktar bla doġġ.
Jalla tallimna anke meta nitkellmu ma' xi ħadd x'jiġifieri evanġeliku, m'hemmx fejn nagħmlu dil-pritka kollha, imma tal-inqas jew tistgħu jidru wara fuq YouTube. All right? Imma tajjeb li jkollna din l-istampa, min-naħa tagħna hawnhekk la biħsibna ninjoraw dit-tikketta, u qed ngħidha b'konvinzjoni. La biħsibna nwarbuha. Mhux tal-li maħniex se niddejqu nużawha, imma ħan norbtu lil nafusna magħna. Ħan ożżuha u niddefenduha. Għaliex wara kollox dik li tispjega tajjeb it-tip ta' Kristjani li ta' bilħaq aħna, Kristjani Evanġeliċi.